Il-ġimgħa 31 ta' Lulju l-Biċċerija Pubblika fetħet il-bibien tagħha għal pubbliku għat-tieni edizzjoni tal-Jum tat-Salzett Malti, attività li komplet tiċċelebra u tippromovi wieħed mill-aktar prodotti tradizzjonali tal-gastronomija Maltija, iż-Salzett Malti. Matul il-ġurnata l-viżitaturi setgħu igawdu minn għażla vasta ta' prodotti u riċetti ibbażati fuq iż-Salzett Malti. Fost dawn kien hemm ftajjar, wraps, pastizzi, burgers, pizza u diversi interpretazzjoni gastronomiċi oħra li wrew il-versatilità ta' dan il-prodott tradizzjonali Malti. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u l-Provista tal-Ikel Anton Refalo li żar l-avveniment qal li din l-attività komplet tikkonferma kemm il-prodotti tradizzjonali Maltin għandhom potenzjal biex ikunu ċelebrati permezz ta' inizjattivi innovattivi. Huwa importanti ħafna li nkomplu nippromovu il-prodott lokali għaliex fih ukoll hemm aspett importanti ta' tradizzjoni. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija qal li wara s-suċċess tal-ewwel edizzjoni l-Biċċerija Pubblika komplet tinvesti f'inizjattivi li qarbu aktar lil pubbliku lejn il-prodotti lokali u jsaħħu l-kollaborazzjoni mas-settur privat. Salzett li għandu storja twila li tmur lura sas-seklu 16 mill-inqas u li llum għadna niċċelebrawh il-poplu Malti kif qegħdin naraw warajja għadu jridu anke llum u nisperaw li nkomplu ntuħ futur kif ukoll qegħdin nippruvaw nagħtu bl-investimenti b'dak kollu din nagħmlu bħala Biċċerija Pubblika li dak kollu li għandu x'jaqsam mal-laħam Malti. Matul l-attività ma naqasx divertiment mużikali kif ukoll attivitajiet tal-familji u għat-tfal li jagħmlu minn din il-ġurnata waħda ta' ċelebrazzjoni għall-komunità kollha.